875 siġra ġdida se jkunu qed jitħawlu fi żmien li ġej. Dan qed isir bħala kumpens għal dawk is-siġar li se jinqalgħu wara nħarġu permessi mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi għal xogħlijiet fuq siġar fi Vjal Santa Luċija, Raħal Ġdid u Triq Buqana fir-Rabat. Fis-qarrija l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA qalet li filwaqt li s-siġar mhux protetti se jiġu mċaqalqa biex issir infrastruttura aħjar fiż-żona msemmija se jkun qed jingħata kumpens ta' 343,000 euro fil-Fond Ambjentali tal-ERA iddedikat għat-tħawwil ta' aktar siġar. Ix-xogħlijiet fi Vjal Santa Luċija jinkludu l-qluħ mill-eruq ta' 9 buglara, 8 siġar ta' ċipress, 2 siġar tal-lews u l-qluħ mill-eruq u trappjant ta' 5 siġar ta' ġuda, 3 siġar tal-ħarrub u siġra tal-fikus. Bħala kumpens għall-qluħ ta' dawn is-siġar se jkunu qed jitħawlu 150 siġra oħra. Dan flimkien ma' kontribuzzjoni ta' 60,000 euro għall-Fond Ambjentali tal-ERA li fost oħrajn ħares it-tħawwil ta' siġar. Fi żmien xahar mit-tħawwil jridu jiġu ppreżentati l-provi lill-ERA fejn il-manteniment ta' dawn is-siġar irid jieħu ħsiebu d-detentur tal-permess għal perjodu ta' 3 snin mit-tħawwil. Barra minn hekk, il-permess huwa suġġett għal garanzija bankarja ta' 42,000 euro għal konformità mal-kundizzjonijiet. Fi Triq Buqana fir-Rabat, il-permess kopra trappjant ta' 5 ġummara, iżbiru trappjant ta' siġra tal-fikus, 6 siġar tar-rand, siġra taċ-ċawsli, 8 riħaniet, 16 siġra taż-żebbuġ u 9 brukiet. Dan inkluda wkoll il-qluħ mill-eruq ta' 39 ċipressa, 11 żnuber u 29 qarar. L-ERA spjegat kif l-interventi permessi jistgħu jseħħu biss fis-siti fejn inħareġ il-permess. Bħala kumpens għandhom jitħawlu 725 siġra fejn id-detentur tal-permess jrid jikkontribwixxi 283,000 euro lejn il-Fond tal-Ambjent bħala kumpens. L-ERA qalet li dan il-permess hu suġġett tal-garanzija bankarja ta' 204,750 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.